Mela, meħba l-kulħat u grazzi tal-li se tkunu għedin tisimaw dana il-webinar li oriġinarjament kena namluħ live, imma minħabba il-problemi tekniċi li jinqalawna u kena ħafna nies li ma kenux għedin jisimawna jew jarawna, id-deċidejna li nir-rekordjawħ u u għet ikun jista jisegwi recording fuq il-Facebook, ikun jista jisegwi ukoll fuq il-website u l-medja soċjali l-oħra tal-iskola. Jinaħseb illum il-ġurnata f'Malta mawx persuna illi ma semax bil-Higher Secondary School, Sixth Form tal-Istat, bi-storja ta' 35 sena illi fija edukat eluf u eluf ta' żgħażagħ u għenet eluf u eluf ta' żgħażagħ fil-mixja edukattiva tagħhom. Illum il-ġurnata l-Higher Secondary hija istituzzjoni stabbilita fuq livell nazzjonali u bi kważi 2000 student fis-sena aħna nippruvaw bħala edukaturi nagħtu esperjenza edukattiva mill-aqwa lill-istudenti u ngħinuhom biex jilħqu il-milja tal-iskopijiet tagħhom. Inħeġġuhom jistudjaw, ngħinuhom jistudjaw u fuq kollox ngħinuhom jiżviluppaw f'żgħażagħ illi kapaċi weħdhom jimxu u jsibu il-karriera tagħhom. L-iskola toffri tliet korsijiet prinċipali, il-kors tal-matrikola li jwassal biex dak li jkun jidħol l-università, il-kors tal-AIO li huwa combination ta' suġġetti fil-livell avanzat intermedju u O-levels, għalmin ikollu O-level, O-level nieqes, u it-tielet kors huwa il-kors dak li nsejħu l-18 plus kors li dis-sena qed insemmuh bħala l-Individual Program for Adult Learners, l-IPEL. L-IPEL huwa programm li bdejnih 3-4 snin ilu fil-forma ta' 18 plus kors għall-istudenti li jew ikunu għalqu 18-il sena. Jew inkella ikunu diġa l-istew is-sentejn sixth form huwa programm li huwa mifrux fuq sena skolastika waħda u msejjaħ Individual Program for Adult Learners il-għaliex u għal-individu u għal-student illi jażel il-sujġetti li huwa jrid, il-pass li jrid jimxi bih, il-livelli illi għandu bżonn u huwa programm appuntu għal dawk l-istudenti illi f'din l-età partikolari jkunu spiċċaw nerġenajt is-sixth form. Jew inkella jkunu għal 18 sena ikollhom pjanijiet biex isegwu u jkomplu bl-edukazzjoni tagħhom u allura dan il-programm noffruhulhom biex ikunu jistgħu jġibu dawk is-suġġetti li jkun qatt m'għandhomx ħalli jkomplu il-mixja edukattiva tagħhom. X'inhu huma l-entry requirements? Aħna għandna l-entry requirements li s-soltu nitolbu imma mbagħad għandna wkoll entry requirements ġodda biex inkunu nistgħu nilqgħu għas-sitwazzjoni preżenti, is-sitwazzjoni li sabu fiha ruħhom il-fifth formers u li allura rridu nassiguraw li l-ebda fifth former illi jixtieq ikompli jistudja f'livell ta' sixth form ma jkun żvantaġġjat minħabba ċ-ċirkustanzi li nqalgħu. L-entry requirements li aħna nitolbu huma dawn. L-ewwel qal min ikun irid isegwi l-kors tal-università l-MC course, jiġifieri biex jidħol università, aħna nitolbu minimu ta' 5 suġġetti li jridu jkunu f'livell ta' sekk, naturalment bil-grades mill-1 sa 5. Għal min ikun irid jidħol għall-AIO, l-entry requirement huwa ta' 4 suġġetti li ikunu f'livell ta' 1 u 5, ukoll irid jkunu bejn 1 jew 5, filwaqt li l-IPEL requirements għall-Individual Program for Adult Learners
huwa li jrid ikun għamel diġà sentejn sixth form jew inkella ikun għala 18-il sena. Naturalment wieħed ikun jista' jsib dawn id-dettalji kollha fil-prospett tal-iskola, dan huwa il-prospektus illi għadna kemm nippubblikaw, wieħed ikun jista' jsib kopja tiegħu fuq il-website tal-iskola, wieħed jista' jakkwista kopja mill-kunsilli lokali u wieħed ikun jista' ukoll jiġi l-iskola u jieħu kopja, naturalment ikun ħa jiġi l-iskola jagħmel appuntament u nagħtuh il-ħin fiex in ikun jista' jiġi ħalli jingħata l-kopja ta' dan il-prospett. Minħabba ċirkustanzi tal-COVID, l-iskola ħsibna biex nagħmlu pakkett speċjali ta' entry requirements għal sena skolastika li jmiss. U naf li bħalissa ħafna l-istudenti kollha qegħdin jistennew il-marki li ħajħorġu mill-Medsek, mill-università, biex ikunu jafu kemm għandhom suġġetti f'level MQF level 3 u kemm għandhom suġġetti li ġabuhom MQF level 2, jiġifieri f'livell inqas minn ta' qabel. Għal din is-sena, aħna qegħdin ngħidu illi student biex jidħol għall-MC course jista' ikollu jew il-ħames suġġetti li semmejna qabel fil-livell MQF level 3. Jew inkella jista student jidħol bħala provisional student jekk ikollu tliet suġġetti MQF level 3. Mela biex student ikun jista jibda il-kors li jwassal għall-università jidħol bħala regular student jekk ikollu minimu ta' ħames suġġetti fuq MQF level 3 jew inkella aktar. Imma min ikollu tlieta biss, min ikollu tlieta biss MQF level 3, aħna qegħdin nagħtuh ukoll iċ-ċans illi ikun jista' jidħol u jibda il-kors bħala provisional student. Jibqa' provisional student sakemm imbagħad meta jagħmel l-eżamijiet tas-SEC f'Settembru ikun ġab iż-żewġ suġġetti l-oħra illi ikun jonqsu. Qegħdin ukoll ngħidu li l-istudenti li ma laħqux għamlu il-mock examinations tal-iskola tagħhom għax nafu studenti fis-skejjel li ma laħqux għamlu l-eżamijiet fifth formers qed ngħid li ma laħqux għamlu il-mock examinations jew m'għamlu xejn jew inkella għamlu ftit minnhom illa li xi mbagħad ġi l-lockdown tal-iskejjel u allura dawn mhux se jkollhom marki mill-Medsek għax l-mocks m'għamluhomx ma jkunux jistgħu joħorġu il-predictability of marks il-Medsek. Aħna qegħdin ngħidu illi student jekk ikollu fuq l-school leaving certificate tiegħu tliet suġġetti illi huma MQF level 3 fl-school leaving certificate dan ukoll jiġi aċċettat biex jibda il-kors. Mela dawn huma x-xenarji li wieħed irid iżomm f'moħħu biex ikun jista' jiġi aċċettat bħala student għall-MC. Jew ikollu il-ħames suġġetti li tradizzjonalment nitolbuhom, jew inkella ikollu tlieta
MQF level 3, skont kif ħajħorġu mill-università, jew jekku minħabba l-MOCS tal-iskola ma jkunx għamilhom minħabba l-lockdown, nieħdu il-grades fuq l-School Leaving Certificate. L-School Leaving Certificate li jkollu kull student fl-aħħar tal-fifth form. L-iskola daw l-aħħar sentejn, tlieta, introduċejna numru ta' programmi dak li ngħidulhom non-formal educational programs. Dawn huma programmi li jikkumplimentaw il-programm akademiku tal-istudenti. U l-istudenti ngħidulhom mela intom qed intukhom l-opportunità l-iskola li mhux biss tagħżlu t-tuaj levels three intermediate subject to systems of knowledge. Imma jekk tridu b'mod liberu mingħajr jiġifieri l-istudent mhux obbligat li jażilhom imma qed nagħtuhom il-possibilità illi jażlu programm ta' edukazzjoni non formali li huwa programm akkreditat fuq MQF level 3. Dawn huma programmi akkreditati. U wkoll fil-prospett hemm lista sħiħa ta' suġġetti ta' programmi li huma akkreditati. Għandna programmi ta' e-twinning, għandna programmi ta' education for sustainable development, għandna programm dwar EU affairs, għandna leadership skills u tant programmi oħra. Aħna nħeġġu lill-istudenti li apparti is-suġġetti obbligatorji li jridu jagħmlu mill-aspett akademiku lej levels nerġa' ngħidu l-intermediate, imma nagħmluhom appell ukoll biex jipparteċipaw f'dawn il-programmi, għax dawn il-programmi jagħtuk dawk l-skills neċessarji illi inti ma toħodhomx minn fuq il-bank tal-iskola waqt li qed tagħmel lej level tal-Maths, jew lej level tal-Ingliż, jew lej level tal-computing, imma toħodhom dawn l-skills appuntu f'dawn il-programmi illi aħna qegħdin inniedu. Nerġa' ngħid, huma programmi fejn l-student b'mod liberu jagħżel li ma programm jixtieq. Għandna wkoll programm ieħor li huwa għall-atleti, għall-isportivi. Għandna wkoll jiġifieri ftehim anke mal-National Sports School, mal-Iskola Nazzjonali tal-Isports, fejn aħna ngħinu lill-istudenti sportivi biex ikunu jistgħu jilaħqu kemm mal-programm edukattiv tal-iskola u kif ukoll mal-isports li tant ikunu ilhom jippratikaw u tant ikun għall-qalbhom. Min jaf kemm il-darba forsi għaw min jgħidha huwa stess. Ikollok żagħżugħ, ikollok żagħżugħa li tkun qed tippratika sports u tasal f'dan livell ta' edukazzjoni u kulħadd jibda jgħidilha issa tittasel ta' issa ma jistax ikun tlaħħaq ma' kollox, issa jew tkompliti studja, jew lej levels, jew inkella l-sports, jew inkella l-futbol, jew inkella l-basketball. Għażel, għax ma tistax tagħmilhom it-tnejn f'daqqa. Aħna qegħdin ngħidu le. Aħna bħala skola qegħdin ngħidu min għandu t-talent, irridu nkomplu najnuh, nkomplu nissapportjaw biex dan it-talent ikomplu jiżviluppah. U iva allura għandna programmi fl-iskola li jgħinu liż-żgħażagħ sportivi tagħna biex fuq naħħa ilaħqu mal-istudju, ilaħqu mad-demands tas-suġġetti li qegħdin nitkellmu fuqhom. U min-naħa l-oħra ikunu jistgħu ikomplu bix-xogħol bl-isports tagħhom u ma jitilqux dak l-sports li huma jkunu jilhom snin twal jippratikaw. Naturalment, u importanti illi biex wieħed jingħata aktar dettalji ta' dawn l-affarijiet inħeġġu lin-nies illi anke jagħmlu appuntamenti mal-guidance, il-guidance ħankunu qegħdin noffru servizzi l-iskola, nkunu qegħdin noffru servizz l-iskola bl-appuntamenti
fejn inkunu nistgħu nagħtu pariri lill-istudenti fuq l-għażla tas-suġġetti tagħhom. Ma nixtiequx naraw studenti illi jaqbdu u jażlu bla doċċ suġġetti li jumbat jibdew as from day one isibuha diffiċli u impossibbli biex ikampaw. Jaqtaw qalbhom u mbagħad ma nibdewx nattendu għal-lezzjonijiet, u mbagħad irridu nbidlu s-suġġett, u mbagħad ma nistgħux naqbdu art fis-suġġett ieħor u jispiċċa l-istudent sena taħrablu minn idejh u jaħliha u jitlifha u jkollu jerġa' jibda kollox mill-bidu is-sena ta' wara. Nagħmlu enfasi kbira aħna fuq din l-individual attention. U nibdew natu individual attention minn qabel ma l-istudent jidħol l-iskola. Nibdew natu din l-individual attention billi kif nerġa' kif ħadd, nerġa' nirrepeti. Natu l-possibilità illi l-istudenti, naturalment anke mal-ġenituri tagħhom, jagħmlu appuntamenti mal-guidance biex hemmhekk ikunu jistgħu ifasslu u jtuhom il-parir ta' x'aħjar suġġetti jażlu u liema karriera jistgħu jaqbdu. Iżjed u iżjed meta issa l quddiem joħorġu l-marki tal-mezzek u allura dak li jkun jaf fejn qiegħed. Individual attention fil-klassi, fl-iskola, aħna minkejja illi għandna skola ta' kważi 2000 student. L-student mhux numru, l-student mhux xi ħaġa illi hekk tgħaddi marrieħ, imma l-student huwa persuna illi aħna nippruvaw ngħinuh fil-ħtiġijiet kollha tiegħu biex jirnexxi. Għaliex aħna konxi kemm din il-fażi hija wkoll fażi ibsa u diffiċli għall-istudenti. Mhuwiex pass faċli li wieħed mis-sekondarja mill-fifth form jgħaddi għal post secondary. Mhux faċli li wieħed mill-form 5 jaqbad il-form 6. Daqs kemm ma kienx faċli li wieħed mill fuq il-bankijiet tal-primarja jgħaddi għal fuq il-bankijiet tas-sekondarja, daqs tant ieħor mhuwiex faċli li wieħed minn fuq il-bankijiet tas-sekondarji jgħaddi għal fuq il-bankijiet tas-sixth form. Imma waħda mill-affarijiet illi pereżempju nieħdu consideration huwa in-numru ta' studenti fil-klassijiet. Klassi qatt ma taqbeż il-25 student u f'ħafna klassijiet ikollna ferm u ferm inqas minn hekk. Għaliex biex inkunu nistgħu dejjem aktar nilħqu lill-istudent b'mod individwali. L-A-levels għandna wkoll it-tutorials tagħhom u allura tutorial ifisser illi fil-waqt li waqt il-klassi waqt il-lezzjoni l-istudent ikun fi grupp ta' 20-25 kif spjegajna, imma mbagħad ikun hemm gruppi oħra ta' tutorials fejn fi grupp ta' 5 jew 8 l-istudent ikun hemmhekk miġbur mat-tutor tiegħu mal-għallim tiegħu biex ikun jista' jidħol aktar fil-font u jiġu identifikati l-ħtiġijiet u l-bżonnijiet tal-istudent f'dak is-suġġett u f'dak il-livell partikolari. L-ambjent tal-iskola fih innifsu huwa ambjent san, ambjent sigur, safe. Mhux biss il-għaliex qegħdin hawnhekk fuq l-għolja tan-naxxar u minn u taħtna naraw panorama ta' nofs Malta sħiħa, mhux biss minħabba illi anke fil-viċinanzi tal-iskola m'hemmx distrazzjonijiet ta' bars u ta' postijiet oħra illi wieħed isib, imma il-għaliex nieħdu l-prekawzjonijiet kollha li l-ewwel nett l-iskola hija miftuħa għall-istudenti u l-istudenti tagħna biss. Għalhekk l-student ikollu l-student card li mbagħad nispjegawlhom kif issir. Għalhekk aħna għandna żewġ security guards l-iskola li fil-bidu fil-għodu mal-bib ikunu qegħdin hemmhekk jiċċekkjaw student biex ikun jistgħu jawtorizzaw ħalli jidħol l-iskola għaliex kif l-istudenti tal-iskola biss jistgħu jattendu
U laqqas jekk ikollhom ħbieb, jew laqqas jekk ikollhom ħutom li jkunu qegħdin fi skejjel oħra ma jkunu dawn l-aħwa jew dawn il-ħbieb ma jkunu jistgħu jattendu jew jidħlu l-iskola laqqas għal biex jissoċjalizzaw ruhom. L-iskola hija hemmhekk għall-istudenti u l-istudenti tagħna tal-higher secondary. Għandna wkoll struttura mmexxija minn wieħed mill-assistenti kapijiet, struttura ta' link mad-dar, il-school home link. Għax aħna bħala skola nemnu u iktar ma jgħaddi żmien u iktar ma nintlew bl-esperjenzi f'dan is-settur, iktar naraw il-ħtieġa illi l-parents, l-ġenituri, il-kustodji tat-tfal jibqgħu anke f'dan il-livell jieħdu interess u jgħinu lil-uliedhom fil-mixja edukattiva. U importanti li ikun hemm din is-sinerġija bejn id-dar u l-iskola. Aħna mhux biss nagħmlu Parents Day għal-ħabta ta' Jannar, lejl aħħar ta' Jannar għall-istudenti kollha, imma b'mod regolari aħna nibatu rapporti ta' attendenza, jintbat kemm lill-istudent u kemm il-ġenitur biex wieħed ikun jaf l-istudent kif qiegħed jattendi jew le, jekk hux qed jattendi jew le l-lezzjonijiet. Nibatu tliet darbiet f'sena kull term an academic report dwar kif ikun sejjer l-istudent suġġett fil-mixja edukattiva tiegħu u nerġin ripeti għandna assistant head illi x-xogħol tagħha huwa ffukat fuq din ir-rabta din is-sinerġija bejn id-dar u l-iskola. Intom bħala ġenituri tibqgħu dejjem informati u tkunu aġġornati b'dak kollu illi ikun hemm bżonn. Nenfasizzaw ħafna fuq excellence, l-academic excellence. Aħna ma rridux illi l-istudenti ikollhom il-mentalità ta' kollox jgħaddi u iva l-aqwa li nġib il-pass mark u iva l-aqwa li nġib 5 jew D fl-A level jew C jew E whatever. Ma rridux studenti illi jimmiraw għal minimu. L-ewwel inti x'hekk jimmiraw għal minimu dak laqas il-minimu ma jġibu inqas. It-tieni aħna bħala skola u support structures kollha tal-iskola qegħdin hemmhekk biex jgħinu lill-istudent jimxi u jġib grades tajba fis-suġġetti li huwa qiegħed jistudja. Biex meta huwa jkun ħajjidħol l-università ikun akademikament ippreparat u ippreparazzju. Altru wieħed jidħol l-università biex jagħmel kors u għandu grades għoljin u għoljin ħafna u altru ħadd ieħor illi ħajjidħol l-università u għandu il-minimum li jirrikjedu. Tantu hekk li f'ċertu suġġetti aħna bħala skola l-istudenti tagħna iġibu grades illi huma l-fuq minn national average. Ħna nħedu pjaċir illi ġieli pereżempju f'ċertu suġġetti tara li ma' Malta kollha ikun hemm tlieta jew ħamsa li ġabu A, nagħti eżempju, u minn dawk it-tlieta jew ħamsa li jkunu ġabu A, tnejn jew tlieta minnhom ikunu mill-iskola tagħna, mill-higher secondary, u dak huwa ta' sodisfazzjon meta inti ikollok minn dak għalftit li jkunu ġabu għej minn Malta kollha ikollok nofshom li jkunu ġejjin mill-istituzzjoni tagħna. Ifisser anke illi l-preparazzjoni li aħna nippreparaw biha lill-istudent, preparazzjoni akademika, ix-xogħol li jingħata, hija preparazzjoni li finalment meta l-istudent imur għat-test finali biex jagħmel l-eżamijiet
biex jagħmel l-A-levels tiegħu, l-intermediates tiegħu, isib li kien ippreparat u preparat tajjeb. Naturalment, jista' jkollok l-aqwa skola fid-dinja, jista' jkollok l-iktar skola b'risorsi fid-dinja, jista' jkollok l-aqwa liema li jeżistu fid-dinja, jekk ma jkunx hemm ir-rieda u l-volontà tal-istudent ma jiswa xejn. L-student aħna minn naħa tagħna nagħtu l-aqwa u l-aħjar li nistgħu, naturalment ħadd mhu perfett, kulħadd għandu l-limitazzjonijiet tiegħu, nagħtu l-aqwa u l-aħjar li nistgħu, imma mbagħad irid ikun l-student illi jagħmel il-parti tiegħu sħiħa u tajba. Mingħajr ma jagħmel il-parti tiegħu jekk l-student ma jagħmilx il-parti tiegħu, kollu ikun għal xejn. U speċjalment fil-livell li qed nitkellmu fihom issa, jispiċċa ż-żmien ta' spoon feeding, jispiċċa ż-żmien li l-istudenti toqgħod tgħidlu mhux studja, mhux għamel il-homework, mhux aqra ktieb, mhux għamel dik, mhux għamel l-oħra. Dak il-żmien għadda mar u jrid ikun l-student li jaqbad u jagħmel ix-xogħol li għandu jagħmel u li jaf li għandu jagħmel. Aħna qed nitkellmu dwar żgħażagħ li għandhom 16-il sena, dawk illi deħlin issa, bl-intake li jmiss, nitkellmu dwar żgħażagħ li għandhom 17-il sena, fil-kors li oħra għandna żgħażagħ li għandhom 18-il sena, m'għandix qegħdin nitkellmu dwar tfal, allura qed nitkellmu dwar żgħażagħ li jafu għal xiex daħlu u jafu illi jekk iridu jaslu hemm triq li mhix faċli imma li aħna ħankunu hemmhekk nissapportjahom u ngħinuhom, imma kif nerġa' ngħid il-ġirja waħdek inti trid tagħmilha. Di bħal logħba futbol jew any other sports, il-coach imexxik, il-coach jittranjak, il-coach jagħmel minn kollox biex lilek jiżviluppak f'atleta ta' talent, imma finalment xogħolok inti tkun trid tagħmlu u ħadd mhu ħajjiġi jiskorja l-gowl għalik imma trid tkun int fil-ground tippersisti biex tiskorja dak il-gowl. Ir-registrations nibdew nilqgħu l-applications bej wieħed u ieħor mill-ġimgħa d-dieħla, għandna d-dati issa nagħtuhom aktar ukoll seguna fuq is-social media tagħna għax jista' jagħtilkas jinbidlu xi dati. Id-dati more or less huma bejn nhar it-tnejn li ġej 13 ta' Lulju u l-20 ta' Awwissu, ġifieri l-applications ħajkunu miftuħin għal il-fuq minn xahar. Hemm ċans biżejjed biex dak li jkun wara li joħorġu, wara li jirċievi il-marki tal-mezzek, il-grades tal-mezzek, ikun jista' nerġa' ngħid jitkellem mal-guidance tal-iskola, jagħmel appuntamenti mal-guidance tal-iskola, jgħinuh u jagħtuh il-pariri ta' x'għandu jażel u ma jażilx, u jkun jista' japplika online fil-żmien illi semmejna. L-iskola ma nilqgħux applikazzjonijiet by hand, l-applikazzjonijiet huma biss online u wara l-20 ta' Awwissu jew inkella dati li nagħtu jekk naġġornawhom, jekk nibdluhom, ma jintlaqgħux aktar applikazzjonijiet. Aħna se noħorġu applikazzjoni waħda u kull min irid jidħol il-Higher Secondary School irid japplika f'din l-application li se toħroġ bejn 13 ta' Lulju, jiġifieri l-ġimgħa d-dieħla, sa l-20 ta' Awwissu. Jiena nirringrazzja il dawk kollha illi segwew dina il-webinar ir-rekordjat. Nerġa' niskuża ruħi minħabba illi xtaqna li dana ikun live event imma minħabba problemi tekniċi li żviluppaw hawnhekk ma stajniex inkomplu bil-programm tagħna. Min ikollu mistoqsijiet nitolbu jgħaddihom
lil fuq il l-email address illi hemm fuq il-website jew inkella jkun jikkuntattjana through Facebook u aħna nkunu nistgħu nagħtu it-tweġibiet għad-diffikultajiet ta' dak li jkun. Jiena ma waqali xejn, nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom u nawgura li żgħażagħ kollha il-fifth formers nawguralhom illi jkollhom suċċess fil-marki li ħajħorġu il-Mezzek u nawguraw ukoll illi jkollna bħal dejjem grupp sabiħ ħafna ta' żgħażagħ illi jiddeċiedu li jkomplu l-edukazzjoni tagħhom fil-Giovanni Cormi Higher Secondary School. Thank you.